Dan huwa l-mument illi jitlob is-sens ta' responsabilità u ta' għaqda nazzjonali. Meta jkun hemm kriżi internazzjonali li tista' taffettwa direttament lil pajjiżna u liċ-ċittadini tagħna, Malta għandha titkellem b'vuċi waħda, b'vuċi maquda, vuċi li tappoġġa l-paċi, vuċi illi tiddefendi il-liġi internazzjonali u vuċi li taħdem fl-imkien mal-imsieħba Ewropej sabiex verament fil-Mediterran u fir-reġjun ta' madwarna jibqgħu spazji ta' stabilità u sigurtà. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borch meta fil-Parlament wassal diskors brabta ma' sitwazzjoni ġeopolitika fuq livell internazzjonali fejn semma kif l-iżviluppi fil-Lvant Nofsani u r-reġjun tal-Golf qed juru b'mod ċar kemm is-sitwazzjoni tista' tkompli teskala malajr u kemm pajjiż żgħir bħal Malta jista' jkun affettwat minn dawn l-avvenimenti internazzjonali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li f'dan il-moment il-priorità trid tibqa' waħda ċara, is-sigurtà taċ-ċittadini Maltin u l-għaqda nazzjonali favur il-paċi. Bħalma għamlet f'kull sitwazzjoni fil-passat, l-oppożizzjoni qed toffri l-appoġġ tagħha lill-Gvern f'dak kollu illi huwa meħtieġ biex inserħu moħħ iċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Sabiex ukoll naraw illi ċ-ċittadini Maltin kollha illi jinsabu f'dawn ir-reġjun jiġu lura b'mod mill-aktar sikur possibbli. Elix Borch stqar li l-Partit Nazzjonalista jaqbel mas-sussidju fuq il-kontijiet tal-enerġija u qal li ġala darba il-Partit Nazzjonalista jkun fil-Gvern ser iżomm dan is-sussidju. Fejn jidħol il-prezz internazzjonali tal-fuel bħalma diġà qed kemm il-darba, jiena flimkien mal-Partit Nazzjonalista naqblu mas-sussidju fuq il-kontijiet tal-enerġija. U nerġa' nikkommetti ruħi li ġala darba nkunu fil-Gvern niggarantixxu li dawn is-sussidji jibqgħu hemm sabiex inserħu moħħ il-poplu Malti u Għawċi. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru tenna li l-eskalazzjoni hija waħda taħraq u li qed toħloq effetti kbar. Dan apparti li hu stess iddikjara li dak li ġara f'Ċipru huwa ta' tħassib.